L-avukati ta' Jurgen Fenek resqu rikors ieħor fil-qorti fejn din id-darba talbu biex malajr kemm jista' jkun tkompli l-kompilazzjoni dwar il-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia u biex Melvin Teuma jitla fuq il-pedana tax-xhieda biex isirlu l-kontroeżami. L-avukati Gianluca Caruana Karen, Marion Camilleri u Charles Mercia iffirmaw dan ir-rikors. Ir-rekords tal-kompilazzjoni tal-provi bħalissa jinsabu fl-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u data li jmiss għasmiħ fil-każ ta' Jurgen Fenek iskedata għat-2 ta' Diċembru. L-avukati ta' Fenek qed ifittxu li jresqu dik id-data u jitolbu l-qorti kriminali tordna li r-rekords jinbagħtu lura lill-qorti tal-maġistrati għal kontinwazzjoni tal-każ mingħajr dewmien. L-applikazzjoni barra minn hekk telenka numru ta' talbiet speċifiċi ħafna l-aktar biex Melvin Teuma jirritorna fuq il-pedana tax-xhieda ħalli jsirlu l-kontroeżami mid-diviża. Il-middleman li ammetta li kellu x'jaqsam fil-komplott biex tinqatel Defni Caruana Galizia kellu jixed lura f'Lulju iżda l-pjanijiet ġew infixkla lejlet is-seduta ta' 22 ta' Lulju meta Teuma insab fadira demm fl-appartamenti jew fis-swieqi u kien spiċċa f'qagħda kritika wara li sofra feriti f'tentattiv li jweġġa' lilu nnifsu. Meta tkellem l-għada, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa kien qal li Teuma instab fil-kamra tas-sodda b'sikkina f'idu u b'feriti fonqu fil-pols u fil-ħliewi.